Il-fattura ewlieni wara tbassir pożittiv għal Malta tal-Kummissjoni Ewropea u l-klassifikazzjoni ta' A+ minn Fitch Ratings kien id-deċiżjoni tal-Gvern li jilqa' l-piż taż-żieda fil-prezzijiet internazzjonali tal-enerġija. Star dan l-ekonomista Roderick Psajla f'kummenti li tal-One News huwa spjega li s-sussidi tal-enerġija jaffettwaw l-għajxin tan-nies b'mod dirett u anke indirett. Dan hekk kif apparti l-kontijiet tal-enerġija u tal-fuels għall poplu jibqgħu stabbli minħabba fihom, l-istess jista' jintqal għan-negozji b'hekk ma jiġux imxekklin biex ikomplu jipproduċu filwaqt li l-prezz għall-konsumaturi jibqa' taħt kontroll. Roderick Psajla spjega li r-raġuni ewlenija għall-għolli tal-ħajja tinvolvi l-prezzijiet għoljin tal-enerġija internazzjonalment. Dawn il-prezzijiet qed jollu l-ispiża għall-produzzjoni u dan il-piż jintrefa fl-aħħar mill-aħħar mill-konsumatur kieku ma jkunx hemm miżuri bħalma għamel il-Gvern Malti. Roderick Psajla sqar ukoll li l-fattura ewlieni ieħor wara din il-prospettiva pożittiva huwa l-progress li sar sabiex Malta titneħħa mill-lista griża tal-FATF li ma tneħħija kienet waħda li saret fi żmien qasir. Jiena nemmen illi il-fatt li Malta ħarġet mill-grey listing daqshekk qasir żmien u dak huwa punt sinifikanti. Ġifieri sena huwa l-inqas li qatt pajjiż ħareġ mill-grey listing. Komplementat bil-ratings li wieħed wara l-ieħor dejjem jibqgħu jikkonfermaw li l-pajjiż miexi fid-direzzjoni tajba. U anka il-punt il-politika tal-gvern fil-budget fejn hija politika ta' espansjoni, dawn f'daqqa jistgħu jġibu ħafna iktar investiment barrani lejn Malta fiż-żmien li ġej. U għannota wkoll li permezz ta' dawn il-fatturi mhux talli ġew protetti l-impjiegi, talli d-domanda għal ħaddiema mill-intrapriżi hija kważi akbar minn qabel. Dwar dan Roderick Psajla rrefera wkoll għal punti msemmi fit-tbassiru fil-klassifikazzjoni tal-kreditu li minħabba l-politika ta' tkabbir li qed jixpruna l-Gvern Malti, is-settur privat jeħtieġ aktar ħaddiema ta' kwalità u għalhekk importanti li dan l-aspett jiġi indirizzat f'ħinu u f'waqtu. Roderick Psajla temm jgħid li kollox ma kollox ir-rapport ta' Fitch kif ukoll it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea huma vot ta' fiduċja għall politika tal-Gvern li qed jinvesti fin-nies u qed jgħin lill-intrapriżi biex ikunu f'pożizzjoni li jkomplu jinvestu biex jikbru.